Wara li ftit tal-jimilu l-Aħwa De Giorgio permezz ta' stqarrija għajmu dubju dwar il-fatt li l-Kabinett għadu maħax deċiżjoni fuq it-talbit tagħhom għal maħfra preżidenzjali, jidher li l-Gvern qed ikompli kaxkar saqajh biex jiddeċidi. L-Aħwa De Giorgio qed jitolbu maħfra biex jikxfu fost l-oħrajn dettalji dwar Ministru attwali fil-Kabinett involut f'reati kriminali kbar u ex-Ministru implikat f'reati oħra. Talba identika qed jagħmilha Vince Muscat il-Koħħu li wkoll għamel allegazzjonijiet identiċi għal dawk taż-żewġ tirġiel li nsabu akkużati bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Madankollu l-Ministri tal-Gvern jibqgħu ikaxkru saqajhom u skomdi jitkellmu dwar dawn il-proklami. Qed ikkonkludu d-diskussjoni dwar il-maħfriet preżidenzjali? Dak l-affarijiet li diskutu bil-Kabinet mhux għall-konsum tal-Media għall-Partit Nazzjonali. Tiddiskuti dawn il-maħfriet dwar li jinvolvu anka informazzjoni li se toħroġ dwar Ministru kollega tiegħek? Jien nippreferi il-proċess isir kif isir f'pajjiż rispettabbli kif fil-fatt qed isir hawnhekk. Ara llum jiena xi fil-Kabinet ma sax ngħidlek. Se tikkonkludu dwar il-maħfriet? Aħna niddiskutu fil-Kabinet mhux taħġib. U meta jitla s-suġġett, wieħed jirrifletti, permettili, wieħed jirrifletti fuq dak li hemm qudiemu u tittieħed deċiżjoni kollettiva mill-Kabinett. Intant hekk kif il-linja tal-ajru nazzjonali qed tiffaċċja kriżi finanzjarja u l-futur tagħha għadu inċert għall-aħħar, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ikkonferma magħna li s'issa l-Gvern għadu bla tweġiba dwar it-talba biex l-Ermolta tingħata state aid. Dawn kienu l-kummenti tal-Ministru tal-Finanzi eżatt qabel daħal għall-laqgħa tal-Kabinett. Fil-ġimgħat li ġejjin eventwalment ikolli anke taħdidiet mal-Kummissarju Ewropew relevanti ħalli naraw li l-għajnuna lill-Malta tingħata. S'issa m'hemmx risposta. Skużi? S'issa m'hemmx risposta. Le. Gvern Laburista ilu snin jitfal problemi tal-Ermolta taħt it-tapit u juża propaganda politika biex ipinġi stampa sabiħa biex jagħti il-verità. Issa inħarsu l-qoddim biex b'daw l-odda li għandna u l-flessibilità ġdida li għandna nassiguraw li l-airline taqleb u tibda taqla l-flus. Il-linja nazzjonali tal-ajru timpjega il-fuq minn 300 ruħ li l-futur tagħhom jibqa' mdendel. Bil-Gvern spiċċa f'sitwazzjoni fejn se jkollha tkun l-Unjoni Ewropea l-aħħar tama ta' salvazzjoni għall-Ermolta.